Dinja waħda mill-veduti impeccabbli li wieħed isib kif jidħol fil-Forti Sant'Angelo. Il-bnadar mezzasta bil-kemm jitħarku għandhom nejn minħabba sħana qawwija li qed taħkem pajjiżna u forsi mingħajr ħeġġa u aptit minħabba dak li għadda minn għalihom ftit tal-jemilu. Ftit tal-ġranet ilu tħabbret il-mewt tal-Kavalier tal-Ordni ta' San Juan Fra Jean-Louis Mengaj li kien propju jgħix f'biċċa minn dana il-forti meravigliuż hawnhekk ta' Sant'Angelo. Ġejna propju hawnhekk biex niskopru aktar kif Heritage Malta kellha kooperazzjoni kbira mal-Ordni ta' San Juan u ħanitkellmu ma' Kenneth Gambin. Ħejdilna aktar dwar dan. Kooperazzjoni bejn Heritage Malta u l-Ordni ta' San Juan immu lura għad sew ta' snin issa. Eżattament sal-2008 meta Heritage Malta ngħatat ir-responsabilità ta' dan il-forti. F'dak iż-żmien l-Ordni ta' San Juan diġà kien f'dan il-forti għax skont il-ftehim tal-1999 l-Ordni ta' San Juan ingħata din il-parti tal-fortizza biex jimmaniġjaw u l-bqija tal-fortizza pratikament ingħatat kollha Heritage Malta u għalhekk biex nagħmlu x-xogħol tagħna kellna bil-fors nikkoperaw u kien pjaċir tagħna nikkoperaw mal-Ordni ta' San Juan dak iż-żmien irrappreżentat mill-mibki Fra John Kritin. Sa mill-bidunet li beda jgħix f'dan il-wirt arkitettoniku, militari u kulturali ta' pajjiżna, Fra Jean-Louis Mengaj, l-ewwel rabat qalbu mal-Forti Sant'Angelo tant li kompla fuq il-ħidma li kien wetta il-Kavalier tal-Ordni ta' qablu Fra John Edward Kritin u kompla fuq ir-restawr tal-Palazz Maġistrali u tal-Kripta ta' Ġofier. Fra Jean-Louis Mengaj kien l-uniku Kavalier tal-Ordni ta' San Juan mill-vant nofsani li ħa il-voti tal-Ordni ta' Malta. Gambin minn Heritage Malta kellu kliem ta' tifħir dwar Fra Jean-Louis Mengaj. Fra Jean-Louis kien studjus, jaf sewwa ħafna l-istorja tal-Ordni ta' San Juan, ġie hawnhekk b'karattru miftuħ, ġenwin, biex ikompli esponi il-wirt tal-Ordni ta' San Juan f'Malta. Innamra mill-ewwel minn dan il-post li jogħġbu fermament u għalhekk kompla bil-ħidma tal-predeċessur tiegħu Fra John biex inkomplu nsebħu ntejbu dan il-post u konna qed nikkollaborraw flimkien biex eventwalment nagħmlu wirja dwar il-proprjetajiet artistiċi tal-Ordni ta' San Juan f'Malta.